Merba tfal, jien Marguerite u għażiltilkom dan il-ktib sabiħ fuq is-sistema solari, l-avventura tal-kometa Halley. Dal-ktib huwa miktub minn Sharon Camilleri Magro. Ejja naqraw il-ħarsetta. Jiena l-kometa Halley, mill-bot fid-dlamijiet tal-univers, ix-xemx qisha farka ta' djamant. Qatt ma bsart xi ġmiel ta' pjaneti hemm iduru magħha, mela x'ma tiġux miegħi f'din l-avventura niskropruhom flimkien. Hello, jiena l-kometa Halley, ġejja mill-bot ħafna ħafna. Kometa hija ballun ta' gass, trab u ġebel li ħallu demb twil u fid-dini warajha. Ix-xemx tagħkom ġibdit li l-attenzjoni daqskemm tiddi. U fil-fatt hawnhekk qed naraw l-univers u kemm hemm pjaneti sbieħ. Hawnhekk fil-ktieb insibuhom bl-Ingliż. Ħanaqrom bl-Ingliż u wara naraw eżatt bil-Malti kif nistgħu insejħulhom. Fil-vjaġġ tiegħi lejn ix-xemx ngħaddi minn ħdejn 8 pjaneti ta' daqs u kuluri differenti. U fil-fatt hawnhekk qed naraw Neptune, Uranus, Jupiter, Saturn, Mars, id-Dinja, li hija Earth, Mercury, ix-Xemx, the Sun, u Venus. U fi ktieb ieħor hawnhekk sibt l-istess ħaġa imma kif qed taraw hemm bil-Malti u bl-Ingliż. Għal Neptune għandna Nettunu, għal Uranus għandna Uranu, għal Jupiter għandna Giove, għal Saturno Saturn, għal Mars għandna Marte, id-Dinja li hija Earth, Mercury hija Merkurju, Venus Venere u x-Xemx kif qed naraw li hija the Sun u l-pjaneti kollha jduru madwar ix-Xemx. F'dak id-dlam tal-ispazju bejn il-pjaneti ġganti blu, Uranus u Neptune, ix-Xemx tlellex mill-bot qisha farka ta' djamant. Żomm ftit, araw xi ġmiel ta' ċriki għandha l-pjaneta Saturn. Tal-għaġeb. Saturn għandha 7 ċriki ewlenin u 62 qamar. Kif qegħdin taraw hawnhekk kemm hi sabiħa, Kważi l-isbaħ waħda. Issa qiegħda nara lajn kbira tal-maltempata li ma tispiċċa qatt fuq il-pjaneta Jupiter. Jupiter hija l-ikbar pjaneta fis-sistema solari u għandha iżjed minn 60 qamar. Hija sabiħa wkoll kif qed taraw. Saħħa Jupiter. Hello, pjaneta Mars. Kemm inti ħamra u sabiħa? Qisek rubin jiddi fid-dlam. Fl-2003, in-NASA bagħtet l-ewwel żewġ rovers biex tibda tesplora l-pjaneta mill-viċin. Mars għandha żewġ qmura żgħar, Phobos u Deimos. U m'hemmx isbaħ mid-dinja tagħna kif qed taraw stampa sabiħa imħawra bil-baħar u l-art. Issa qed inħoss frifet fl-istonku bl-eċitament qed nara bħal żaffiri blu u jleqqu ris għalejja. Din hija d-dinja u viċin qiegħda nara l-qamar fid-dini ma li ma jħallija qatt. Nispera li għandkom il-kamera tar-ritratti lesta għax ma tantx niġi ta' spiss u meta niġi ngħaddi malajr bħal sajjetta fis-sema. F'ġurnata waħda id-dinja ddur dawra sħiħa fuq annifisha u tuħu sena biex iddur dawra max-xemx. Saħħa dinja u kemm hi sabiħa u fil-fatt tfal kif qed taraw issa li din hija d-dinja li aħna ngħixu fuqha, hawnhekk ukoll ħejjejtilkom ftit informazzjoni fuq id-dinja. Li ħanaqralkom eżatti kif nispiċċaw din l-istorja sabiħa li għandi għalikom fuq il-pjaneta l-blu.
Tasal ħdejn Venus li tiddi daqs id-deb, jgħidula wkoll l-istilla ta' filgħaxija. Venus u Mercury huma l-uniċi żewġ pjaneti li m'għandhomx qmura iduru magħhom. Qed nersaq viċin ħafna tax-Xemx. Issa u ser ngħaddi minn ħdejn Mercury l-aktar pjaneta sħuna u l-eqreb pjaneta tax-Xemx. Kemm taħraq! Issa tilqa l-barra mis-sistema solari tagħkom u dieħla fi spazju iswed u mudlam għal b'ħafna stilel ileqqu. Saħħa u nerġa' narakom fis-sena 2061. Fl-ispazju huwa l-ikbar ħafna li fih insibu bosta sistemi solari oħra. U kif qed taraw, li ħadħallina ħaditna dawra fl-ispazju u semmejna wkoll ħafna pjaneti sbieħ imma l-iktar waħda li laqtitni hija d-dinja tagħna. U fil-fatt issa li ġejna fit-tmiem l-istorja ħanaqralkom ftit fuq id-dinja li hija fil-fatt li tinteressani ħafna. Imqabbla mal-univers, id-dinja hija l-ċkejkna tagħna, imma permezz tax-xemx u tal-ilma hija l-unika pjaneta li fiha il-ħlejja u l-pjanti. Il-pjaneta tagħna miksija bl-ibħra u bl-oċeani. Isa tiċċaqilqux, qed naraw id-dinja hawnhekk li fil-fatt tednija diġà fil-ktieb. F'ġurnata waħda id-dinja ddur dawra mejt fuqha innifisha. Fin-naħa tad-dinja il-fuq tiżreċ ix-xemx ikun binar. Meta l-istess naħa ddur il-bot mix-xemx hemm ikun bil-lejl. U hekk kif qed taraw id-dinja sabiħa kif inhi bl-artijiet sbieħ, ibħra u oċeani, għandna l-atmosfera madwar, għandna sħab ukoll u mill-ispazju d-dinja tidher kollha blu. U għandna r-raġġi tax-xemx ukoll. Issa, hekk kif tajtkom ftit informazzjoni minn diversi kodba fuq is-sistema solari, jiena ma jistax jonqos li noħroġ b'idea biex anka jien nibqa' niftakar f'dan il-ktieb sabiħ u nagħmel attività li forsi anke intom tixtiequ tagħmlu fil-ħin tagħkom. Kull ma għandkom bżonn għal din l-attività hija stampa kif qegħdin taraw li jiena ikkupjajt minn fuq il-computer. Ħanneħħi naqra l-ktieb biex inkun nista' npoġġilkom ukoll xi idea li tistgħu tagħmlu fl-aħħar mill-aħħar fuq is-sistema solari u npoġġi hawnhekk. Kif taraw, ħanaraw kif nistgħu nagħmluha flimkien. Mela kull ma għandkom bżonn huwa kopja ta' din għal 3 darbit kif qed taraw l-istampa biex noħolqu l-idea ta' ċirku. Hekk għamilt mela 3 kopji bħal din, aqtaħħom mad-dawra u sa nwaħluhom min-nofs ta' kull waħda. Ħanaqta' waħda biex nurikom, ħanibda bix-xemx għax hija l-ikbar waħda. U fil-fatt ħanurikom kif tinħadem di. Vera faċli. Kemm jista' jkun, ħalli l-bordura, ħalli tgħin jekk meta tiġi biex twaħħal l-istess karta għal 3 darbiet, issa jien ħanurikom waħda. U żgur li bl-eżempju li lestejtilkom ħadd tindunaw eżatt xi tridu tagħmlu. Ekku, ħanaqta waħda biss biex tiqpaw taraw forsi ssibu waħda bħala jew kollha aħjar minnha wkoll. Mela, kull ma għandkom bżonn huma 3 xriki bħal din li hija x-xemx. Ħatitwa fit-2 hekk. U fuq kull naħa sa tagħmlula l-kollha.
mhux ħanamilha issa x'inkella nieħdu ħafna ħin. Imma dak biex ħloqt din jiena id-dinja ix-xemx użajt hekk tlieta bħal din il-kollha ma' din in-naħa u l-istess ħaneqpa' nwaħħal sakemm jiġu tlieta u di tiġi hekk l-ewwel waħda. Tagħmel l-istess mal-karta l-oħra u l-istess man-naħa l-oħra. Użajt ħajt iswed biex meta inti ħatoħloq il-sistema solari ma jiġux jidru il-ħajt kemm jista' jkun ħadd iġik sabiħa. Mela ħatuża il-ħajt iswed sa twaħlu bil-kollha wkoll u kif ikollok it-tliet darbiet ħataqqadhom flimkien u għandek waħda lesta. Bl-istess metodu ħatamel il-pjaneti l-oħra wkoll. Wara li tlesti dawn tista' tpoġġihom fil-ġemp biex jinxfu sew għax inkella jitafġu u sa tipprova toħloq il-sistema. Issa biex toħolqu dan il-background għal din is-sistema solari kull ma għandkom bżonn hija kartonċina sewda kif qed taraw anke fl-istorja tagħna, il-ktieb, mela għandek bżonn kartonċina sewda u fuqha ħanwaħħlu biex nagħtuha dera ta' bot. Biex toħloq din l-atmosfera kull m'għandek bżonnu ftit zeba tleq u hawnhekk poġġejt il-kulur. Flok użajt il-pinsell bħas-soltu minn din in-naħa, sa nużawh minn din naħa, min-naħa tal-ponta. Sa tbill naqra il-pinsell min-naħa l-oħra fil-kulur u bil-mod il-mod ħatoħloq it-tikki biex dawn jidru il-bot. U nerġgħu tikka tikka. U deqpa sejra hekk sakemm taħseb li għandek idea ta' bot u viċin. Biex noħolqu il-viċin ħanajdilkom x'għamilt. Użajt danna ħafna minnkom ikolkom minnhom daw ma nafx għal xiex nużawhom ġieli għal xi kartolina sabiħa. Tajt minn fuq kartonċina kulurita kif qed taraw hawnhekk, għandi waħda lewn id-deb u waħda lewn il-fidda biex noħolqu l-istilel. Stajt użajt anka waħda ikbar biex iktar ma jkunu kbar, iktar ikunu fil-viċin. Biex tajtom naqra dera iktar viċin, tajt l-istilel kif qed taraw hawnhekk u l-istess bil-kollha tista' taqbad u twaħħal kemm trid minnhom dawn mal-karta kollha tista' tajt. Ma ħanwaħħal waħda hawnhekk biex il-kolla naqra waħda nista' nwaħħal anke għalissa bil-Bluetech biex ukoll li idea ta' kemm sa nwaħħal stilel biex ma taqbdux twaħħlu ħafna stilel u mbagħad tinduna li kważi għamilt iż-żejjed. Ħa nagħmel waħda hawnhekk għalissa ħalli tifhmuni għalfejn. Okay? Issa li għandna il-background lest u għandna l-istilel ukoll wasalna biex inwaħħlu il-pjaneti li huma nixfin issa mill-kollha wkoll. Kull m'għandek bżonn hija spalliera kif qegħdin taraw hawnhekk. Ħanaqlalkom di ħalli tarawha naqra ħjar. Biex inkun ċerta dejjem nuża jew il-Bluetech jew il-Velcro jiena. Kif qed taraw hawnhekk mela għandna l-background lest bad spalliera u waħħaltilha l-Velcro. Sadattant trid twaħħal ukoll waħda bil-paċenzja dawn il-pjaneti. Faċli ħafna għax kull m'għandek bżonn huwa it-tejp biċċa fidda biex jiġu puliti wkoll u spalliera oħra. Qabbadhom kollha waħda, l-iktar waħda fit-tarf hija x-xemx għax iduru magħha u kien ċirku da kbir kontu tindunaw għalfejn. Bdejt biha u rsaqt lil hemmhekk il-pjaneti kollha. M'hemm bżonn ikunu eżatti kif huma fil-ktieb għax ġieli anke l-istampa ma tkunx eżatt. Meta tlesti din waħħal magħha karta sewda biex wara ma jkunx jidher daqshekk imgerfex u lesta biex inwaħħalha max-xena li ħloqt jiena fuq in-naħa ta' wara. Permezz tal-Velcro sa nerġa' nqabbadha mal-ispalliera. U hekk qed taraw biżgur nibqa' niftakar f'dan il-ktieb sabiħ li joħodna il-bot mill-pjaneta tagħna. Grazzi tal-li segwejtuna u nispera l-għattu gost.